Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna għal podcast ieħor. L-ewwel qed nirringrazzjawkom tal-li tiffollowjana. Importanti li hawn buttuna taħt tafsu naqra subscribe ħalli tgħinuna naqra fuq YouTube intellaw naqra l-algoritm. Illum magħna għandna lil Jason u l-Malcolm fakkarni Gozo Paranormal Investigation, u xek. Illum ħankunu jiena u Sajan intervistawhom u ħanitkellmu naqra fuq ghost hunting, ħanitkellmu naqra fuq paranormal in ġenerali. Kif intom xbejn? Aħna all right, intom all right? All right. All right. Mela, Jason, kif bdiet din tal-ghost hunting? Kif? Dejk bdiet. Jien meta kelli 23 sena, kint flaxija kien hemm żewġ ansjuni, kien ikunu għan barra, u jien ma kellix nagħmel kien noqgħod naqra ħdejhom. U ġieli smajthom jitkellmu fuq dan l-affarijiet, fuq hemm dar jiġifieri għand armarju ġefija, u dak l-armarju dari kien ikun imdaħħal xi żewġ piedi l ġewwa. U ikel hemm xkaffa u żewġ bibien fuq barra. U dori ma kienx dawl u kienu bil-lampa titla'. U dan flaxija, ċin dan żewġ anzjani kienu joħtlu ġefija, kienu morru jieklu dejjem l-istess ħin ċin il-platti jibdew iċeċku u il-lampa kiet taqbad titla f'kolpek. Ġifieri titla f'daqqa u kull darba issawwat it-tubu. Dik jiġifieri waħda, dak kint nisma' Daw kont tismagħhom ġifieri kont tkun barra. Dan iż-żewġ anzjani. Da Malta jew Għawdex? Għawdex. Kiet nismagħhom jirrakkontaw hekk. U mbagħad daqqa narġa' nintaqam ieħor qal li għandu xi dar ukoll qed jisma' l-ħsejjes ġefija. U jien darba minnhom qatlu nixtieq, imma dik nar jien ma kienx ċettu fuq dan l-affarijiet, ma kienx nemmen dan l-affarijiet kien jaqbdu ġamokki. U darba minnhom tħalt hemm ġewjen ġedid id-dar. U minn ġal ħġieġa rajt del l-abja tad-dajjak jaqsam. Ħġieġa ta' xiex? Il-ħġieġa ta' sliding door. Alright. Għaddek minn ġefija. U mbagħad ridtu nkun naf dan x'inhuma dan l-affarijiet. Insomma. U mbagħad darba minnhom kien hemm sieħbi għalli hemm dar tal-ħabiba qegħdin jiġru ħafna strambi ġefija. Bħal jisu gergejr, jisu xi ħadd gergejr, jisu taħbitek, jisu taħbittek tejjen u hekk u għatlu niġġeta. U bdejt immur kull jum hemm, dejjem jgħidli ejja. Issa dik nar kien nar la ghost box ma kien naf x'inhu xejn. Ma kellkomx equipment xejn. Xejn. U x'in issir is-sitta ta' flaxija. Kull darba nisemgħu qisu game, qisu hemm xi ħadd u taħbot qisu ta' ktejjen. Għatlu nisemgħu tojja għalli hawn ġew xi ħaġa żgow ġifieri. U dix kienet dar jew farmhouse? Din kien id-dar. Id-dar ta' dal-persuna? Id-dar ta' din il-persuna. Għawdex. Dar. U dejjem immur. U dejjem dajt nisemgħu jien jiġifieri ta'. U mbagħad dar minnhom qatlu intħaddhom tittanta hekk. U nisemgħu l-passi tileb minn isfel. Kasħa kbira. U l-kwadru jisu bidek jitħarrak hekk jisu qatlu morru ħallini bikwieti. U niżel il-basement. U
għatlu għakandik il-najka, għatlu. U darba minnom mor jinħasel, daħħal ġel-kama tal-banju, għamil il-xuguman mal-biepek, u samat tgarrif, u xaħat ġibidlu il-xuguman jiġifieri il-bekam mal-oq. Min daħħa ta' ġewa dak il-xuguman għamlu mal-pun waqa. U mbagħad bdejt ninterassaruh, bdejt immur, u dejjem l-istess. Dejjem l-istess. Mdon kellu sieħbu, stess, u għatlu għajamija, għatlu issa, għatlu għammurru nistanna. U morna, kienet għamġew, u kellu ħabbib ieħor riqet fuq. U din il-persuna ma kienet xem, stiet il-post, kellu sieħbu riqet fuq. U sieħbu mar, ma kienx jafle. Allu inti għataw, ijat ninħasel. Għatlu ma nar. Bada jisemaw ġifiri. Ijat nisemaw, ġifiri dom, għnar, Ghostbox xajna, id-dan ninħasel. Għatlu ma jgħan għodu ħagġa l-karozza, s-satan ilu mta 23 sana, ta' ġifiri xil-biraħ, ġifiri. U dil-persona t-tina wahda siħbu kan riqat fuq. Għatlu issa, għatlu għadda l-ħin, għatlu għajen nerġaw najtulu. Idan inħasel. Għadda l-ħin, għatlu essa mawtu, għatlu għaxen maġġetu nitlaq minnaw. U bat, ħarġ dik il-persuna kri minn fuq, ma kienx ta' ġifieri. Dan kien jagħmel leħen tal-persuna. Mimik. Tal-persuna dak. Jiġifieri jiswem imma mhux jatem. Li l-ispirtu jew nafx jagħmel leħen ta' dik il-persuna. U mhux jatem. Dan nisimgħu ħafna. Mbagħad ħaġ ma qalli dan mhux idinaw. Qatlu le mhux idinaw. Qatlu ma issa. Qalli ġejs, qalli xi darba nillik storja fuqha. Ħajwa, qatlu għajdlej. Jien. Għallej, għadni ġaj mill-lajl, għallej. Għatlu zgawr, mawħat imma. Għalli zgur mawħat. Għaddi għamillej. Għalli ma dal-waqt ġejjajn. Għabat ma jġiġ bil-karuzza wara ftejt minn naħat isfel. Unbadġja. Jiġifieri, minn dik Norjen li tal-limt qiegħed leħnu u mhux qiegħed hemm. Jiġifieri minn dik Norlaw tal-limt li jiġifieri ma nemmix pereżempju jgħidu li isma' kellemt ngħidlek. Allura Ma nemmnikx jen. Din il-ħaġa tinteressani jiena għax imbagħad tibda tgħid mela dawn m'għandhomx bżonn il-voice box biex jitkellmu. Ħanajdlek waħda mill-esperjenza. Meta l-ispirtu ikun qawwi, ikun b'saħħtu il-ħajt. M'hemmx bżonn ghost box. Il-ghost box tużuha meta jkunu spirti għajjenejn. Fis-sens, ma jkellimx dak l-enerġija. Meta jkellim dik l-enerġija qawwija, għandhom tismagħhom. Imma l-ghost box, meta ngħidu ghost box, x'inhi eżatt, x'suppost tagħmel dik? Dejn il-ghost box, dejn għandek l-AM u l-FM. Issa. Tista' tagħmilha 100, 150, 200, 250 u 300. Issa ġibt id-dual, ħarġet insomma tattu wara. Dejn, pereżempju, aħna dejjem nagħmlu 150. Issa, nagħmlu 150. Ma 150 x'inhuma? 150 f'sekunda jdur 150 darba. All right. Jiġifieri noħtlow jkun qed jiskenja ċ-channels. Iċ-channels. Issa, il-dik tiegħu pereżempju kemm idem magħna ġew. Ben channel u ieħor tinqabad pereżempju 4-5. Immint il-ghost box, mhux bottux tajt ghost box u bdajt tifhmu ta'. Inti tifhmu biżmien. Jen dimt kemm il-sena. Ma sekonda Jason, ma taħsibx li daw ikunu kliem li jkunu qegħdin jiġxandru fuq ir-radios fuq iċ-channels. U kombinazzjoni tinserta kelma xil-biċċa kbira qatt ma jkunu ċari kristalli, dana jekk qed tajt inti jdur 150 darba f'sekonda,
Da inti mhux ħajajlek sentenza twila, ħajajlek nofs kelma tarġa ħajajlek. Ġili kalmuna ħażejn. Iwa, orrajt, ġieli smajt. Imma il-biċċa kbira jkunu, ngħidulhom jiena inti xebbaħt il-kelma ma li għandek f'moħħok. Mhux eżattament qed tisma' li qed nitkellem u qed tifhimni ċar kristall. Inti ġieli tisma' xi ħaġa, jien naf jgħidlek u inti tajt għal Jason, mentri fil-verità ma jkun għal xejn. Imma il-sawwa tgħid, imma jiena l-ewwel x'indajt immur mal-Malta Paranormal. Ma Charlo nsallimlu minn hawn. Allura ma kien tifhmu x'għan dan il-Ghost Box. Għad dak xi ma jisemgħu. Imma mbagħad biżmien ja, dajt ostra. Mhux moħħok tkun qed titrenjah biex ngħidlu jien għandu setta kliem li inti isek tibda tassoċjhom ma dak li qed jgħid. Because they rhyme. Għax tipo issa paredolja ħanajdulha jekk ma paredolja ta' minflok tal-images. Paradolja ta' kliem. Issa, Kit, inti tuża apparat differenti u da' raġa daw n-nies jużaw apparat ieħor, ġifieri. Ara, jiena per eżempju, jien ma nużax Ghostbox għax qatt m'emment fiha. Tajli allura bli tuża inti temmen laqqas b'dak ma nemmen u qed nagħmilha ċara l kulħadd. Jien blebda equipment ma nemmen. Jiena lija dak kollu mbarazz, kollu għal show, kollu għal esperiment. Sawa jiena ma nemminx bihom. Issa, li nuża jien nuża apparat, application. Sawa? Nafli minna Random words generator, di bażikament għandha 2000 kelma, ġifieri di. Ma tistax tajt il-kelma Jason jekk Jason mhux qiegħda fil-librerija tagħha. Ejja. Naqblu? Mela hekk kemm bismijiet u s'issa smajna Jessica. Fakkarni naqra Mirko. Johnny. Le, Johnny dik xi ħaġa oħra dik. Le, Johnny. Johnny storja oħra. Johnny mhux b'dik Johnny dik ħanejlek x'kienet ta' Johnny. Dik bdejna nużaw il-Vox. Li qisha il-voice box. Fil-fatt għalhekk jisimha Vox. U dik bażikament tibda tiskenja, imma minflok tiskenja kif jiskenja xtajdulu l-Ghost Box. Il-Ghost Box. Di application fil-mobile bażikament. Fil-fatt teħilla. Tibda sejra Johnny. Tajt xill, ostrina tajt. U aħna bdejna naħsbu li bada jgħid Johnny. Mentri fil-verità aħna vera Mirko. Laqasna fakkux vera bada jgħid Johnny u le. Għax tan bada jgħidu maġġel. Imma bada jgħidu b'tali mod illi Johnny. Għasna fakkux Johnny bada jgħid, ekkux Joey, ekkux Jolly, ekkux sentenza sħiħa uħna kull maqbadna l-ewwel ġis-sillabi. Fimt? Dil-application, bażikament, randomly, meta tħoss EMF, ta' mbagħad tiġġenera baj random kelma. Issa kidi għandha 400. Għanamlu mod jinqjataw ġew. U għamlu mod hawnhekk mitċi darba xi ħadd jismu Kate. U dik Kate mhux qiegħed hemm dal-isem f'dawn l-2000 kelma. Mela dik Kate qatt ma ħatajda. Impossibbli li tajda mhux qiegħda fil-librerija tagħha. Sakemm ma nżidilix jien. Nżidilix. Fimt? Ġifieri jiena dal-apparat, dal-equipment jiena ara l-EMF meter, il-K2 meter. Nasal forsi ngħid orrajt jekk it-teorija tajlek li daw biex jimmanifestaw biex jidru jew biex ħanajtek jersqu viċin tagħna. Sawa jużaw l-electromagnetic field tal-ambjent li EMF meter ħajaqbadhom. Sawa għaliex għax ikunu għedin jassorbu dak il-ħin minn ġo l-ambjent. Sal-EMF meter sa K2 meter nasal mhux nemmen nasal imma ngħid orrajt aċċettabbli. Imma daw tal-kliem jiena armili l-hemm. Anki pereżempju jekk toħodha kieku il-voice box taħdem kieku x-xjenzati jibbażaw iktar fuqha. Fim ċirrit ngħidlek, allura ma jkenniex għalfejn nistaqsu jekk hemm xi ħajja wara l-mewt. Issa on the same point, ġifieri li huwa tajjeb li mmorru ghost hunt u hekk forsi naqbdu xi ħaġa xi darba. Ġifieri mhux qed ngħidlek ma mmorrux, mmorru xorta ma nistgħux noqogħdu eżattament fuq dal-apparat. Kif qed tajt inti ma tistax tiffoka biss fuq il-voice box. Eżatt. Għax inti tkun għamilt satej.
Min għalik li qed tisma' xi ħaġa u qed tisma' jgħid sajan. Mentre ma jkun qed jgħid sajan xejn, jkun qed jgħid xi ħaġa oħra u inti għax inti min għalik assoċjajta ma' sajan. Qed tisma' jgħid sajan li fil-verità ma jkunx qed jgħidha, hekk jkun qed jgħidha, fimt? Issa mhux qed ngħidlek li VPs, Electronic Voice fenomena ma teżistix. Nemmen biha u nemmen li tista' tiġi recorded. Reċenti rajt storja u minnu ġifieri dana naffiċċert li he's not fake, he's not hoaxing it u dal-imbarazz kollu. Da kellu karozza dil-persuna, smaħħa di sajta di tajbostja. Da kellu karozza, kienet ta' uħtu mietet ġiet attakkata ġu dil-karozza u qatlu ġu dil-karozza. U da restawraħħa l-karozza u ġibi xibieħħa. U da rrit ibiħħa per eżempju lilek, għabat il-mobile, bil-wieqa fek, u għet jiġbidlek video tal-body, fetaħ il-bieba. Kif fetaħ il-bieba, dat jitkellem. Għet jgħidlek, għara d-dashboard, għara l-steering, għara t-tapezzerija kamadu sewa. In the background, kif fetaħ il-bieba eżatt, tinsta ma mara li ħenta mara. Twerza tol fuq tikpi. U da ma għax jaraħ il-video, għax dan ħadlek il-video tal-karozza, biex jibatu lejlek, biex għat narġa naraħ. U da batu l-da li kien ħajixtrija l-karozza. Da li kien ħajixtrija batlu l-ura, għallu zdisa ġok. Għallu għaj, dak jgħidlek il-madonna x'batlu, x'video batlu, għasab li batlu xi video differenti. Għallu għaj, għalli xettaj li t-seġok, għallu nti jismajtu l-video, dak miskin jgħidlek xet jisma. Dolla l-voljum, u samaħħa għallu dik leħen uħti. Ġifiri, mux għatnajlek li ma nemmenx bihom daw. U dajem videos oħra dokumentati anke minn pulizija. Kienem karozza ġodiċ, kienem mara baby, dil-mara waqad ġodiċ, kienet bis-seat belt, u weħlet ġo karozza, u mieta teri għeddi. Ġew il-pulizija, il-baby kienet għadha marbuta fuq wara fis-sejt. Ġew il-pulizija ġew biex isalvawa biex jaqalawha minn hemmhekk u semgħuha twerzaq u tgħidulhom save my baby, save my baby, save my baby. Daw qabdu fetħu l-bieba, għataw is-seat belt, għataw il-daw xtajlu il-child seat u t-tifla salvaw bdew jgħidu l-mara fejni, jfittxuha. Alla l-mara kienet merqa. Kienet ila merqa, ġifier minn xkien ħabtet diher qed u mietet. Ma daw il-pulizija baqgħu jisimgħuha. Dik kienet anke fuq l-aħbarijiet aħbarijiet Amerikani. Ħanejlek dik. Daw hemm daw l-istejjer nisimgħuhom. Ħanejlek di ara mela Joseph V. Mansfield kien the spirit guide ta' Dr. George T. Glistin, insomma, dan hija l-unika każ dokumentat fejn fantasma għamel operazzjoni tru żewġ mediums. ċamel? Surgery. Għamel surgery. Blim waħda trejda bdej u bdej. Ne, da dokumentata ġifieri u da nizla tru waħda l-mikrofon u paġenzja. Tru history fl-1800s di ġrati ġifieri. Fl-1800s. U paċenzja, ara kier nexxilu x'jagħmel l-service tal-motor. Forsi nifrankaħ. Ġifieri, ma tistax taqbad tikab ta' affarijiet u issa jekk ġrat jew ma ġratx din-istorja ma ġrat l-astja. Ħafna stejjer differenti, u sa bħal din li smajt inti, bħal ma rajt inti ta' dit-tifla li. Le, dik nemmena dik. Issa daw. Ma isma' li bejt tisma' la voċi u tagħmel operazzjoni f'ġieħ is-salib talla. Iwa, naf. Hemm differenza enormi. Kien l-spirit guide insomma ta' dal-ostja. Jena, efemni, ma jen mux għetnejlek li nemmenom, jena għanzi assolutament, jena l-unika ħagġa li nemmenu għalli il-fenomenu għat trickster, għarajt unna raħħafna differenti mill-li għaraħħati għor. Amma insomma, biex natina jek t-tisma affari strambi, jemmen barra. Hemm moħra ta' soldati fil-Afganistan. Dikka dokumentata minn żewġ platoons ukoll fejn
kien hemm daw is-soldati Amerikani ħadu post sawa u fl-antik kien hemm Russi 20 sena qabel u daw ir-Russi tilfu sorma hemmhekk mitu kollha. U min kien iċċaqlaq biex jagħmel it-trenches u hekk. Għax kellhom trenches baxxi ġo il-post. Allura bdew ħafru biex ifonduhom iktar flok jolluhom, ifonduhom iżjed. Kif bdew elbu l-affarijiet, bdew jesperjenzaw affarijiet strambi fuq ir-radio u affarijiet oħra. Mhux stramba wkoll dik. Kellhom jabbandonaw il-post. Paranormal ma taqbadlux il-kaptu għax tanto rendim, tanto assur, tanto il-paranormal naraħ jiena, tanto huwa Joker. Illi kultant ma taqbadlu s-sistema, jiena knaraħ. Per eżempju, di tal-mimik, di li jettajt inti, di ka mimik jajdola. Ġivri da jimmimik jaġivri jikkopja liħen ta' xaħat ieħor. Di tajx kem smajta di l-istoria, anke jaw Malta. Din jaqbat nemmina minn l-istoria ta' meta tkellimna jena u Mirko. L-ewwel darba li jetta, da kien hemm wieħed il-belt u ġo l-istess post, u mi? Ġo l-istess restorant. Ġifiri, wieħed kien diħel it-toilet, għallu għaw xaħat. Ejwa. Ftakara. Għallu għawijena, mbaddar, u sap il-siħbu jgħet emmek. Għallu għanti mux fit-tajli tijet. Kultant għastem minnom daw l-affarijiet. Eżatt. Għadċu darba kontu paranormal investigation għalli ma nsejħu lix ghost, għanta xienu nobod dik il-kelma ta' ghost għanti jimma nistaxalija. Għad kontu paranormal investigation waqt investigazzjoni u rajtu xaħġa, ġifiri rajtu xaħġa solida, jew intom personali tnejl intom, għadċi darba rajtu ma nafx apparizzjoni entità fantasma jdolu li trid. Ara, jen li rojt jen ġifiri darba minnom kient fuq stage u kienna jen u tnajn oħra li ma nsemmix nies. U najdilom, aħna kif tinna nistennaw li tal-linja. U kienna jen u tnajn oħra. U namillom l-oħrajn, ejja, minn naħħa l-oħra d-dejna tal-linja. U bad fissjaw il-ħin, mu wara nisma. Dal-waqt tiġi. Endorek. U nur anzjan. ċim xej. Ma nafx, maħx minn U fejn? fejn. Għadda. Kien ġel stage. U ma rajtuħx ġviri. Maħx minn fan daħal ma wara ma rajniex. Kienna tlieta. Ħaristek, ma taċ kvasu. Jen muħif tal-linja kien biex nitla l-belt. Oh, għattim jan xbojt ta' għattim sam il-ġemp liħor, għattim dal-waqt tiġi. U narġan dorek, u ma nkelmux. U nistana roħra, għaddin basis mill-ġemp liħor. Għara għattim jaħan naqsam, għattim xħan nistan nizjiet. U le, dal-waqt tiġi, jen dejjemaw. U narġan għamelek. U kan għadu ġviri. Kien għadu għem. Inħares dan l-oħrajn. Ta' pursi don jarfat. Sa' kammi għet namel. Għet najdelim. Mara don. Namela. Namelek. Ma nafx. U sparix. Min fanadda. Ma. Inħaresek. Nora hemmek. Sa' kam naġan ħares l-faw. Unħallis tisfil. Da. Don. U taħseb li kien. Ma nafx. Don kien forma ta' anzjan, jiġifieri killu li bisabjat, qiegħed jistanna l-tal-linja sejd li minn kien ma nafx, għax ma nafux. Jien għandi storja simili. Eżatt bħal mettajt inti. Issa, kienx raġel. Jew kienx fantasma ngħidlek, jew tgħidli minn jew ngħidlek ma nafx. Stramba Jason li jettajt. Però xorta jiena lija dik tista' tkun bnidem normali li inti qasrajtu li telaq. Ħajlek għalfej, jien għandi storja simili eżatt bħal tiegħek. Aħna konna nkunu l-irdum tal-vigarju, l-imtaħleb, nistadu, u hemmhekk peress li tistat minn fuq l-irdum u minn fuq l-oli biex ma nħawdu xi xlief ta' xulxin. Konna noqogħdu l-bot minn xulxin, konna nkunu erba'. U jien kont isni lighthouse għax kont nibża meġrieden biex ma jiġux ġrieden madwar, konni xal l-lampi kollha u l-imbarazz biex ma jersqux lejja, u kienu konna walkie-talkie.
Issa tant kien ikun hemm dlam għand l-oħrajn, jien li kont tarani għax kont isni alla ma teorejt hemmhekk. Imma l-oħrajn tant kien ikollhom dlam li kif kienu jixalu sigaret, kont tara l-ġamra tas-sigaret tixal mill-bot. Da konna nkunu l-bot ta' minn xulxin ġifieri. U hemmhekk dlam ċappa. U dan iftakar qed nisma' l-ajjat u qed nisma' isu game. Battel walkie-talkie jien għattilhom ġara, battu xi ħaġa, jien konna naqbdu xi ħaġa, tajjed fil-walkie-talkie. U bdewx jagħtu każi. Arġejt għattilhom battu xi ħaġa, u ħadd ma tkellem, għad ħammur. Mort ħdejhom u nsibhom jikkustinjaw u bdejt nismagħhom jgħidu għallu naħliflek għallu minn għatlu ġara jien. Għalli kont qiegħed għalli xalt sigaret, għalli qiegħed bil-qiegħda, għalli bil-qasba mal-art, għax hemmhekk il-qasba tagħmilha mal-art. Għalli ġi raġel, għalli anzjan, għalli mewwarajja u diskrivju li bil-mistal franella, ġifieri. Għallu qbadtu xi ħaġa sieħbi. Dak naraw konna qbadna lib, konna qbadna ternuta. U għet jgħajlu għallu qbadna lib u qbadna ternuta. Għalli sakemm għalli dawart wiċċi jekk, għalli da sparixxa, għalli wara realizzajt, għalli da laqqas bis kellu, la torċ, għalli laqqas biċċa xema ma kellu fuqu, għalli ġida ma jistax ikun ġemin xejf, dak id-dlam, xinti jemmek l-irdum tal-vigarju. L-għanet għandek passaġ daqsjek minn fejn tgħaddi il-komplementi li anke għalija naqa diffiċli biex naqsa maħseb wara r-raġel anzjan. U da ma rawx. Ġeda biex marħdej dan, mux ma setax jaddim sakemm ma ġiex minnaħa l-oħra minnaħa tiegħi. Imma rrid jaddim il-passaġġ ta' fejn kienu l-oħrajn. Ħadd ma rah. Interessanti. Ma xorta ma ngħidilix paranormal, għalkemm għal dan dil-persuna da jaħlef illi kien ghost ta' wajlu li trid spirtu. U hemmhekk smajna ħafna stejjer ta' ġifieri. Rinħajak pal-istak. Inti u sejjer il-blatta tal-melaħ, il-dum tal-vigarju. Fejn għamlu C5? Aħna għamlu C5 għaw. L-oħra. Ma tibdix il-passaġġ. Alright, ejwa, l-emġa. Padiħel. Ok. F'nofs ta' triq bejn iż-żugraga u l-parking. Żugraga hija blata kbira. Fattejt l-għam il-posta s-saj. Kulħadd jaffettu. Ejwa, naffejn, jessa, l-fakkart nissa. Hemmhekk jaraw ħafna affarijiet. Hemmhekk. Paranormal. Ejwa. Qatt ma rajt xejn. Smajġi stista hemmhekk ukoll jena. Għandi wieħed ħabib tiegħi għandu storja ta' UFO. Hemmhekk. Dik il-norm, battimlek dak. Ħadej id-dar tal-Mediterranu. Kienet interessanti ngħidlek Telaw tlieta dik warajthom. Telaw minn naħa tisfel telaw hekk, isib qatlu qarqatlu kif inutiela u wafqet. Dik kif wafqet jien. Qed forsi satellita. Jien iktar naħseb li jgħidlek. Kejf? Iktar naħseb li xi drones jien. Taħsib imma flali ħafna kienu to. Isma' drone jitla ta' ħafna ma kinux daqshekk. Kinux fi sħab. Kienu xogħli ta' jinnaf. Xogħli ta' tikka rqiqa ta' imma drone ikun daqshekk mhux tikka ħataraħ. Tlieta. Jien naħseb iktar drones kienu dawk. Imma mbagħad ġew qishom forma. Imma dak bil-long exposure ġew hekk. Għax inti il-kamera, l-mobile tiegħek ma kienx hemm dawl biżżejjed biex ritratt. Instant. Bħal meta tnixbet ritratt tiegħek issa jagħmel hekk coach bittu. Sewwa. Ħajħu żjed ħin ix-shutter jiftaħ u l-moviment jibda jirreġistraħ fuq is-sensor bekk jidher isu serb. Alright, jemma fuq dak ma tantx nifhem ma qatt għamiltu xi investigazzjoni ġudar privata u esperjenzajtu xi ħaġa hekk xi imma meta ngħidlek xi ħaġa esperjenzajtu xi ħaġa mhux l-equipment idoq. Għax equipment idoq kif għadlek l-ewwel. Jista' jkun hemm ħafna fatturi ambjentali. Pereżempju, ħanajlek xi ħaġa li ħadd ifhimni mill-ewwel. Li EMF meter jekk tixel il-microwave. Jekk jaqbad jixal il-motor tal-friġġ qabli jixal ukoll. Jekk il-modem qiegħed viċin tiegħu ħajjexal ukoll. Issa. Jien għalija prova ta' paranormal hija kieku qiegħed ġodar. U nara siġġu jitkaxkar. Waħdu. Imma mbagħad dik hemm ħaġa oħra għal bibi naħabtu u frika tetiru. Dik imbagħad hemm. Imma rajthom dawn l-affarijiet? Dak qatt ma rajthom. Qatt ma rajthom. Dawk li ktar li jiġru liżjed meta tagħmilx il-Ouija board. Il-biċċa kbira meta jsiru l-Ouija boards, dik meta tagħmel il-Ouija board u taħdem
Għaxa, mhix taqbad u taqbad tamela ta' mhix ħataħdem ta' trid tkun taf kif tħaddimha. Sax tajt. Dawk aħna jiġifieri qatt ma jżajnija mu qas nibża minn Nancy. Jena għamilta, tlift il-kont kemm il-darba għamilta jena, ġini għamilta waħdi. Ma taħdimx, u ġibt. Ma taħdem. Nizzil ktib minn fuq xismu għat naqraħ. Imma dik jekk kellha taħdem, dik jisek ftaħt bieb, daħlu xabanies, ma kux taf minn huma. U maqtil ċerdu u għek, għax marriċ nitħod. Marriċ namela muqrija. Dok hemm ħajt jiġifieri. Issa, jekk inti tmur ghost hunt għandek saw, ikellmuk dak in-nies li jkunu spiriti mitlu fejn u taf inti. Mejtin u dawn l-ispirti ħżiena, jiġifieri li fimt. Ġinti temmen illi meta tkunu għadin nikkomunikaw, ġbet li l-miegħek. Meta nkunu għadin nikkomunikaw waqt paranormal investigation. Inti temmen illi dawk illi qed jikkomunikaw magħna u ma' nies illi xi darba kienu ħajjin u dawk l-erwieħ tagħhom. Mhux kellha. Li orrajt, imma temmen illi hemm minnhom. Jista' il-bma li kien hemm il-ftejt. Il-ftejt li kien hemm. L-iktar li jkunu iktar ikunu fuq spiriti ħżiena milli fuq spiriti tajbojn. Hekk nemmen Kif tinduna li jkunu tajbin u ħżiena? Għax hekk il-ħażin jaf jitrikjak lilek. Jista'. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li dejjem nargumenta fuqha jiena. Ejja meta jiċċeniljaw il-daw il-nanna u n-nannu u t-siju għax. Dak joħtlu fejjem. Qed ikelmek qed jgħidlek affarijiet li ovvjament jekk qiegħed hawn magħna ġejjafhom. Dawk huma. Fimt? Dawk huma. U qed jiġi jgħidli jiena Melkiem. Ejju. Ma tkellemna l-ewwel. Dawk. Nkun naf li fiha ntolbu l-ID card. Bħalma għadna l-ewwel, jiġifieri jekk pereżempju kien xi ħadd mhux ħansemmi mej. Irid inkellem il-dak it-tuli u t-tuli. Ngħidlek dik insejja. Dik għalina jiġifieri aħna investigaturi aħna nemnu. Issa kulħadd għandu l-dik tiegħu. Imma aħna nemnu. Fuq dik li qedlek fuq dik id-dar provata. Minn hemmhekk sirt naf li kien hemm spirtu jiġifieri kun ħażin u jinqida b'dik il-persuna li jint trid tkellem. Ara, spirtu pereżempju ħakkun fuq it-temperaturi. Issa, pereżempju qiegħed ġa dar kun ħant, jiġifieri kellha l-ispirti ġefija, u pereżempju ngħidu aħna it-temperatura tkun 30 grad. Ġefija sħana. Issa, jekk l-ispirtu li kien hemm mamġaw, toroħ dieħel għax jien bniedem li naruhom. Jien sensittiv ħafna fuq dan l-affarijiet. U darba minnhom ftaħt is-sixth sense. Mintum x'ħatamnuni, imma ftaħtum. Ftaħtu s-sen. Imma tant imbagħad kemm ikissel moħħok dejjem sejjer imbagħad. L-ewwel ma tlix li ma qatt ma rajt xejn. Kejf? L-ewwel qed meta saqsejtek hekk qatt rajt xi ħaġa tli leh. Unsajt, għax imbagħad niġi ċitat. Le għax jekk inti tara bħalma pereżempju bħalma ġieli rajt jiena esperjenzajt. Sawa, tajti. Jiena kien hemm episodji osra meta. Sawa. Pereżempju jiena naf min jara l-ħin kollu, ġifieri anke bħalissa jgħidlek isma' hemmhekk. U nemmnu. Le mhux hekk imbagħad. U nemmnu għax ġieli rajt affarijiet li vera ġew qudiemi. Minni dil-persuna stidinta 20 miljon darba, ma tix tiġilaw u ma nagħmlu xejn. Tibda tara u hekk, kultant hekk ngħid, niġi, ix il-moħħ. Ix nimmaġina. Jien dejjem hekk ngħid. Għax imbagħad għalhekk ma niġix ħafna. F'liema sens. Inti pereżempju rajt xedu għaddej. Forsi timmaġina. Forsi immaġinajtu dak. Diffiċli timmaġina kollox għax meta tara xi ħaġa tkun daqshekk in your face. Jien bħalek ta' ngħid ma tajt immaġinajthom dawk l-esperjenza li għandi jien ġieli ddubitajt. Għandna ċertu daħnaw.
sensory system tal-bniedem li għaddattajnieh minn dum meta konna primittivi, jiġifieri meta il-bniedem ma kellux jennaf dawl kien jgħix fil-ġungla u fis-salvaġġ. Ejwa. Kull ma kien jara kien ta' periklu x'dajja kif tkun ittikkampi barra bla saqaf fuq rasek qed tistenna li ħajkun hemm xi ħaġa ħadd attakkak. Allora dawk is-sensory system xorta tom ġafina. Fimt? Għalhekk kultant ġieli jgħidu n-nies għax rajt xi ħaġa dejjem minn warajja. Jista' jkun li dawk is-sensory system għadhom hemmhekk u qed jisparkjaw. Eżatt. Qed jaħdmu. Spark fil-moħħ kol min. Eżatt. Ġifieri. Jiġifieri, f'Ghost Hunt qatt ma rajt xejn. F'Ghost Hunts. Ġifieri laqas oġġetti jtiru, siġġijiet jiċċaqal u qatt ma rajtek. Dawk le, dawk qatt jiġifieri. Meta kont barra il-ghost hunt. Per eżempju, meta mmor ġa xi djar privati. Issa, inti qed li l-ewwel meta konna din nitkellmu inti li rajt li r-raġel bil-kappell. Jiġifieri, issa fimtek, jiġifieri inti ghost hunts qatt ma rajt. La Ghost Hunts għalhekk ma ġejna don, misunderstand. Ghost hunt shade, Le, zero. Ghost Hunts qatt ma rajt jiġifieri Ghost Hunt. Tara mela diġà jgħidlek isma' qed nitnejjek bik għax inti tiġi toqgħod taħli l-ħin, tiġi ghost hunt taħli l-ħin U fis-sens. dika nemmen li tiġri u jien ngħid li jekk anke aħna mmorru nagħmlu ghost hunts u qatt ma nesperjenzaw xejn. U mbagħad inkun qiegħed pereżempju x'imkien nara xi ħaġa. Eżatt. Tibda tgħid isni għax fiċċejtu jien ma ġiex. U sabni waħdu. Eżatt. Kultant ngħid when you least expect it Eżatt. tiġri. Ghost Hunts għalhekk ma qbilniex narġa' ngħid. Jiġifieri qatt ma rajt xejn. Li nura meta nkun waħdi. Hekk iwa, ġaddar Meta provati. tli l-ewwel għax l-ewwel bdejt tgħidilna tal-Hetman. Ejwa. Rakkonta ħjiena dak l-istorja. Narġaw? Ejja, Ħa għax narġaw inti nies ma samawiex ovvjament. Tobżox. Mela. Dok tħal ġa flat jien Tan-nies. tan-nies, nista' nsemmi ta' don, x'forsi n-nies jiddejqu. U kienet sħona qawwija jiġifieri. U x'int tlajt it-tieni solar hekk. Inħiss ċertu kasħa mill-hekk, kasħa kbira hekk, tal-qisu Air condition fuq. Ħajsu għandek air condition f'kolb hekk. U daħwa, dix kasħa ġet minn dik il-ħin. U max kif rusi morru tek l-isfel hekk. U nura persuna twila, kella dinaw ġlek twil u kienet bil-kappell hekk. Issa, dik oħra, jekk jien per eżempju, Di Malta jew għodix. Għodix. issa per eżempju, ara dik mhux maġinazzjoni, jien ma ngħidilx maġinazzjoni, ħanajlik għaliex. Kieku per eżempju din il-persuna għaw din il-ħaġa rajta mpitra ximkien jew xi ħadd rajta fuq xi trot jew inti ddaħħalha ġa moħħok. Mbagħad forsi dik il-ħin immaġinajta. U kien solid jew trasparenti. Sibtu normali. Għax qabel kienu jiddiskrivu l-fantasmi normali, mhux. Len qisu normali kemm mhux abjad jew hekk. L-istorja Don iswed. qatt ma kien hemm ghosts illi kienu kif narawhom fil-films. Eżatt, da mill-film saddattaw dik tal-ħaġa ta' trasparenti. Biex tagħmel distinzjoni bejn x'inhu ħaj u x'inhu Don jiġifieri, don rajtu jiġifieri bajna stess jiġifieri, kieku rajt fuq xi stampa jew hekk, ngħid ma jista' jkun immaġinajtu. Imma mbagħad x'in rajt dik il-persuna, mort infittex. Tara fejn jew. Don xejdu l-mana. Hetman. Don il-Hetman. Għalhekk imbagħad. Ma dik mhux maġinazzjoni. Issa pereżempju di tal-Hetman. Da jidher l-Amerika. Ġili rawħaw Malta. Mirko pereżempju raħ. Ġifieri daqgħet jittravelja mill-Amerika għal Malta. Ħanajdlek waħda. Forsi ser jisbollok il. Bħalma din ngħidlu, spiritu ħażejn jiffurma minn kulunkwe ħaġa. Daqsekku, eżatt. Daqsekku. Għax jien kont ġejbija, kont ħanajdlek. Għadha ma ħanix nitkellmu fuq l-istess entità, mhux qed nitkellmu fuq il-Hetman għax qiegħed l-Amerika, narawha Malta u jaraw ċ-Ċina, whatever. Ma hemm xi ħaġa
qed taħdem fuq l-immaġinazzjoni tal-bniedem. U biex titħaq bil-bniedem qed tidirlu b'forma Ta' xi ħaġa. li hija familjari. Sawa trickster element. Drexter. Hekk jiġi dok. Issa, għax ma l-ewwel ma komplojċ ġifieri. Per eżempju, għandek dor, għandek 30 grot ġifieri sħajn daħraq, insomma. Issa, din kien tieġġa Dorjan. U kien hemm double bed u mal-ġemp kien hemm sodda tas-single. Issa, kien hemm kelb minn dawn iż-żar daqshekk tal-plastik ta' tfal. Issa dawn il-batteries kienu ħallawhom jixxortjaw, Jikorrodjaw. u ħallawha taħt din is-sodda ramaħ taħt is-sodda single bed. Ħallawhom taħt. U kien għalli sibel lejja għallex hekk wek met nara, insomma. U għattame. U kien nisħan. Fissja u l-ħejn. Ġadin id-dar, mhix ghost hunt kint. Dik kont qiegħed Inti għatem. Nura l-iswit ta' persona diħil qed toroħ diħil qed ma nagħmilx ħies. U għat li kiet taħraq il-kamra, fissja u l-ħejn, jisik xart l-air-condition hekk fuqok. Għatlu mura ħallinej. X'taħseb li jikkawża l-bdil fit-temperatura? Il-temperatura don sken spiritu iswit. Issa spiritu iswit. Spiritu iswit. Dok ma jgħidjux meta per eżempju kon ghost hunt il-batteries ġili ġarajan inkun qed nirrekordja staqsil inkun qed nirrekordja jkelli battery iċċarġjata. U waħra nkun tiffilmja bija. Ikelli batti ta' xi sija u nofs. Miżgur nagħmel nofsija bija. Ħam taqa' immur npoġġi l-aħra ma nsib xejn. Jaqgħu tnejn. Issa, spiritu tajjeb. X'inhu tkun qed tkellmu? Nkun dan. Ew, l-ispirtu biex ikellmek irrid jiġbed l-enerġija. Issa, jekk ma jsibx enerġija, mhux ħataqbad kuntatti. U iktar ma tkun nies, iktar jiġifieri Qatt ma esplorajtu l-possibilità li mhux bil-forsi jista' jkun li spiritu ma jinnaf xi ħaġa minn dimensjoni oħra. Ejwa. Għax inti jekk qed titfa' il-bajt tiegħek kollha ġo offa waħda. Ejwa. Xirrid ngħid. Ħadd għalhekk saqsejtek minn fejn taħseb li toriġina dik il-kesħa. Għax jiena saqsejtek għatlek għaliex taħseb li taqa' l-kesħa meta jkun hemm manifestazzjoni ta' spirti. Għaliex taħseb? X'qed jikkawżja t-temperatura billi tinżel? Għaliex spiritu tajjeb. Jieħu l-enerġija minnek stess. L-ewwel santa ħaġa biex jew jagħmel is-saħħa u minnek stess jagħmel is-saħħa. Issa, jew Ma jagħmel is-saħħa f'liema sens. jagħmel is-saħħa jiġifieri biex ikellmek biex ikellmek hekk. Issa, jew tixtri minn dan jgħidu l-ballun plasma ball, dok li tal-sparks. Issa, jekk kellek wieħed bħal dak, tħallaħna ma trix tqidu fankejtu meters, insija. Żgur jitla. Tqidu ħafna mbijet. Jekk inti dak tixelu fil-bot u qed tikkoma magħhom, l-sparks ma jibqgħux sejrin hekk. Għax jibda jissorbi. Jieħlu hekk u kun taf li jqidin idu. U jekk inti pereżempju għandek batti ta' sija u nofs, tibqa' sejjer bija. Jekk għandek battri ġdida, ħatibqa' sejjer bija jiġifieri u inti mhux ħatħissek drenjat. Imma għaliex inħossu l-kesħa meta jkun hemm dat tip ta' manifestations? Għaliex? X'taħseb li jikkawża it-temperatura tinżel? Issa Jew titla'. Issa għax huma idin dimensjoni oħra. Alright. U naħsib mbagħad. Dik li rrid nisma' minn għandek għax hemm teorija ta' dimensjonijiet li jinfetaħ portal. Jien kelli ħafna xinejt u ma rridx u tinżomm għax kelli ħafna u ma rridx ninsa għalhekk imbagħad. Mela,
il-kesħa huma jkunu xi dimensjoni oħra. Jiġifieri mhux. Allura dik ikun spiritu tajjeb meta dik il-kesħa. Meta spiritu ħażin mhux kesħa, spiritu ħażin sħana kbira. Sħana kbira tremenda. Jekk intej pereżempju kun naqra tal-kesħa, kun gow sħanxim kun naqra tax-xitwa. U l-kejtometer jixel aħmar, hekk ma jitħarrekx. Jaqbillek twarrab minn hemm. Għax ikunu Inti tgħid l-ispirtu ħażin ikun jaħraq ġifieri tgħid. Il-best lingwanti tal-boxing kieku jien. Iktar ma jiex għal-aħmar, iktar nil-best lingwanti tal-boxing, ninżalu bżaqqa barra. Spirtu ħażin. Nejlu ejja. Żomna, minn fejn ġibta l-informazzjoni jew di ġast l-idea tiegħek? Le, għax qatlek inna d-dajjejn. Meta kelli 23 sena. Ejja, ma dim ġifieri mill-esperjenza. Dik kien esperjenza. Dik mbagħad ngħidlek xi darba fil-privat. Ma tistax tibbaża teorija fuq esperjenza waħda, ma għax pereżempju jiena di ta' spirtu ħażin u spirtu tajjeb u kesħa u musħana. Ara, jiena li l-istess storja ta' meta jgħidu jaraw daw l-orbs. Jaraw l-orbs il-homor, dak huma spirti ħżiena, jarawhom blu għax huma tajbin. Lalla, ġifieri da qed nitkellmu issa għandek xi number plate tal-karozza. Ma jiena daw l-affarijiet bir-rispett kollu jiena naraħħom, ara nemmen bil-paranormal m'għandix dubju u esperjenzajtu kemm il-darba, però daw li noqogħdu ngħidu dat tip ta' affarijiet illi għax dak blu għax kesħa wasħana. Blumini, su. Bluminis. Il-Bluminis li jsemmilu. Semmejthom l-aħħar darba waqt danaw ġo podcast. Darba 3 kejtometers original. 3 jixelu. Mu nafx kienx maħna dan. Mux ħandak għax din il-persuna mbagħad qabli xi darba. Ente Merkim, qatt esperjenzajt xi ħaġa? Mhux ghost ħant qed ngħid, f'ħajtek qatt esperjenzajt xi ħaġa paranormal? Le. Le qatt ma rajt xejn? Kif tħalt fiha dil-biċċa xogħol? Hekk għax jogħġbuni l-affarijiet, qatt ma' Jason u bdejt imur miegħu. Biex forsi tesperjenza xi ħaġa. Eżatt. Imma tixtieq tesperjenza xi ħaġa? Iva. Tibża? Ma nafx. Naraw. Jekk fittix il-paranormali fittix lilek. Eżatt. Hekk jgħidu. Tinnotaħ jinnotak lura. Xej bazzak Jason lejlek? Nista d-dinja. Bazżawni jen. Imma taħseb li jek tara xi ħaġa hekk illi tħarrak taħtek. Sissa għadna ma hemm ħaġa ta' jiġifieri kienna ġaberiks u morna naqsmu minn triqa l-oħra, mhux kienx ma' inti, u nisemgħu laħenek u muġrajna l-barret ngħidlek. No, kienx ma' kemm. Ġifieri ħoss majtu. Smajna ħossi su ta' xi ħaġa rrabjata. Daw l-affarijiet ma jibbeżżawnix hekk. Le. Jien biex naħra taħti irrid nara xi ħaġa solida fiżika. Meta rajt il-UFO bżejt. Kelli żewġ sensazzjonijiet. Eċċitament kbir, għax ovvjament rajt l-ewwel UFO ta' ħajti. U jien ammetti li bżajt. Jekk titgħidilha biża sajjan. Ksaħtu. Iktar ħanajlek ma bdejtx nemmen. Xettara. Le, ħanajlek kif ħanpoġġielek. Aħna mdorrin naraw kollox normali sewwa. Meta tara xi ħaġa out of the ordinary, illi inti tkun ilek tisma' taqra alla tinteressa ruħek fiha. Tiffakjarek moħħok. U f'daqqa waħda, eżatt, tiffakjarek moħħok. Da immaġina inti, immaġina ħanajlek. Xalfejn. U le, naf, ma ħanajlek xħassejtiet. Immaġina inti tkun għadek żgħir. Sawa? U qed taqra jien naf xi ktib semmi l-ktib tal-fairy tales. Jien naf, ma naf. Alla jien naf. Snow White. Snow White.
U inti dejjem taqra fuq Snow White and the Seven Dwarfs. Fta' waħda tkun ġol foresta u tara Seven Dwarfs għaddejjem qodda wiċċek. Inti titbellaħ tajt illa. Tajt mela vera jeżistu, u l-istess ħaġa ġrali. Ara meta rajt l-ewwel dik tiegħi, dik L-ewwel waħda ma kienx daqshekk iffakkjata tiegħi. tal-ju famma. T-tieni waħda kienet iffakkjata. U mbagħad it-tielet waħda din qarajt naf x'inhi. Let's still fucks me up. Għax tlitalhom kellhom Blair magħhom, jiġifieri dik il-Blair isa tatni qarajt naf x'inhi di. It still fucks me up. It's still ħanajlek xi ġrilek. Bej esperjenza oħra, moħħok isu jidraw jinsa. Jinsa eżatt, u meta jtielek, meta. Għax ħaj iġrilek, sa jost Meta tkun tlift l-interess. Insomma, ma tantx U hija s-saleda l-aħħar huma. Qatt ma kont. Ġieli tlift l-interess. Le, qatt ma tlift l-interess. Ara jiena bej waħda u l-oħra, nilħaq nikkonvinċi ruħi. By time. U lemma ġenajt, fl-aħħar ngħid ma nistax narġa' nirrekolli eżattament x'rajt. Għala nibża l-immaġinajta. Jien fis-sens mhux. U ma terġa' tara. Jien fis-sens mhux ngħidlek tinsieħ totalment jew titlef l-interess totalment. Ikun qed on the back of your mind imma mhux xi ħaġa ta' kuljum li bħalma din issa, fim, fil-għodu sa flaxija. U le issa totalment differenti. Imma pereżempju kelli perjodu bejn eżempju minn 10 snin sa 2009. Isu kont lift l-interess. Fimta? Ma tlift l-interess. Minn 2009, mux tlift l-interess, ma bħajċ nfittxu, fim? L-istess minn 2009, 10 snin, sa 2019, l-istess jisni kont kwitajt, fimt? Għabbat, issa rajt, issa kull-jum. Ma xejt mu. Issa edin saw. Le, kull-jum jibatunna daw. Għat ġara xaħġa waqt Ghost Hunt. Mux ċaqli u storbju, għat ġaralkom episodju li ħallikom taħsbu. Li ħallina naħsbu. Kienna l-Berix, tażelmu. U għanna kif kien dikonor kemmel temp li ma najdlikx, kien Forza 8. U kienna l-guest maħna, kienna xi 15 il-wiet u l-waħda insomma. U biex ma ntawwalx, għadna l-lumżgull li mux ħanaqbdu. U l-iktar dikonor li kien it-tajba. Maġġara. Sakemm idejn jarmaw il-kamera swek, għad ħammur indur il-kmamar. U għad niftakar kelli dak il-Nokia. Il-Nokia S338 ċaħġa, S12 kem blistik joħroċ hemm u asnax li ma' l-astja, 1.8 ċaħġa. Ma nafx il-modell, ma nafx ma naf l-mu. U għad sakam jarmaw il-kameras, għad ħammur indur dabra l-kmamar u bdajt nieħu jen. U bdajt nura xaqbot u naqbot wiċ bid-daqna kien xi naħskem xi soldat. Battu ġal-kamera jiġifieri, Imma meta tajt bat wiċ. Baċ id-daħna. Fuq wiċ ta' bid-daqna kien hekk. Imma tidher ċara jew sempliċement hija paredolja li inti qed tajt. Jien xirrajtu jien u rajt il-oħran qalu dak soldat, qalu li bid-daqna, kulħadd l-istess qalli. Ma minn wiċ kif tista' tkun tajt il-soldat? Għandi fuq. Batonna għalli. Ejwa, naħseb dak forsi rajtu. Rajtu xi darba. Ma kienx magħka. Għaxina, per eżempju, di oħra, di il-mod, u di naraħħa mux għaw Malta, biss ġi naraħħa anki. Ma nafx kemm il-Ghost Hunter channels nsegwi ġifiri, kemm fuq YouTube, kemm fuq il-History Channel. Unsegwi ħafna. Ġili, per eżempju, jaqbdu xi ħaġa. Jena nibda ngħid daxxra, daħna ta' sigarett, naqamist. Mtix taraħ wiċċ, mtix taraħ parajnej, mtix taraħ għeddum. Mbagħad nibdew daka soldat, daka tabib. Alla kif taf minn ġo wiċċ. Mela fuq wiċċ bniedem miktub li da soldat. Kemm jien daw ma nistax għalihom. Għandi ritratt jiena ta' persuna qisha malqa, imma mort fil-post biex nara fejn il-bosket
U kif rajt il-dana u madonna il-mossa u il-moffa. Il-moffa nizlajek. Old man's beard jgħidaw la dik. U letteralment jek tara mill-bot taħseb li hemm bniedem mdendel. Fimt, tismaħħom daw l-affarijiet? Ara. Dak ikunu paradoljas. Li inti moħħok jitrikjak. Li inti tant t-pretendi għaxem l-tjajt il-buskiet, tant huwa post mudlam ta' ċertu ħanajdulu hekk. Anki fil-ritrat jidher jisu raġel għalla. Ejju, paradolja, so. Ma da fil-verità. Jien jekk qabel ma nara, għandi ritratti fil-mobile ġifieri ta' li qed ngħidlek. Qabel ma nara wiċċ spjegat blajnej bil-geddum, bil-widnej. Għandi. Ma nistax norjom. Ja, ma tafx. Qabel ma nara xi ħaġa bħal dik. Rajt. Jien jekk ħatorini naqa' doħħan bħala u għattajli, tixtarhom lajnej, tixtaraħ il-ħalqaw. Tax ngħidlek moħħna trenjat biex jarhom dawn l-affarijiet. Ejja ngħidlek jiena meta jibbatu li xi ħaġa n-nies. U jgħid li dana araħ inti biss, jien biss, jiena u daw it-tnejn. Ovvjament aħna tim wieħed. Jien nitlobhom nistennu rjom il-kif. Ovvja, mela lejna jien ngħidilhom isma' daħnu rjom il-sajn u l-mirko. Ġifieri lawrejtu lejli ħajraw huma. Jien ma law nibgħat kif jaċċettaw nibgħat. Imma jekk jgħidu li isma' torih il-ħadd, imma nor il-ħadd. Speċjalment podcast, no fucking way. Ma jkollix, jien anke pereżempju tafu li għandi l-kuntatti fuq Malta u l-mexxi. Ejwa, right. Issa reċenti raw dak l-oġġett wejl ma nafx il-Madonna kien jien għalija ma nafx kien. Stram. Ma kien interessanti ħafna. In-nies li bdew jibgħatu l-videos, ma do you mind if I post? Yes. Ma jkollix il-go ahead, ma naqbadx post. La. Għax l-affarijiet hekk marru. U mhix hekk. U ma nsemmix nies illi hekk. Le ma tiġi semmi nies u waqas postijak. Għax tannejk. Ja aħna hawnhekk bnejna dil-kredibilta u dan il-podcast. U jekk tibda xellifa, tispiċċa tistidel in-nies u ma jkun irid. Azot. Ma tagħmilx. Ejwa. Mela Jason, ħansaqsik xi ħaġa oħra. Saqsi kam trejta. Kam jaġbik. Hitchhiker effect ġieles ma jbija? Qatt ma smajta. Warit. Ħanispjegalek x'inhi. Bażikament tkun qiegħed ghost hunt, Tajjeb? tmur id-dar, spiċċat il-ghost hunt Nasib. u ħadd xi ħaġa miegħek. Darba Għadd esperjenzajtu li pereżempju mortu ghost hunt jew mortu ġodar u mortu lura d-dar u ndunajtu li bdew jiġru affarijiet strambi minn wara dik il-ghost hunt. għandi xi ħaġa simili tagħha. Murna post imbagħad ngħidlek fil-fajn insomma. Immuru ghost hunt hemmhekk sikwejt insomma. U poġġajna t-torċ fuq briksa. U kan naqra tar-reħ. U don it-torċ waqa' ġal briksa. Insomma, lissa da ma nistax inġibu għal ħalli għal naqra ta' torċ ġiżor daqshekk. Sieħbi. Insomma minna li vibi insomma, kien tajba dikonu, għax kena l-SLS kamera. Oh, mietet. Xie xar wara minna ghost hunt taħra postiħor. Barracks. Oh, lesta minni insomma u kellix bax ma ntawwax, nasal id-dor. Issa ġeti jisu ċertu biża. Jisu ċertu biża ma nafx. Inħissu jisu xi ħadd jgħid lej isma' minn dak il-post. Għax irid inkelmek. Ma nagħmel mej. U waħħalt f'moħħi qed nimmaġina. U sekwit jisu ejja. Mbagħad qiegħed ngħid xi ħadd ieħor insomma, din il-persuna li tilqgħu li waqala t-torċ. Għatlu mux taġibnu l-affur, għatlu għakku ma. Għalli jien għandis wahda simili bħal tijak. Għalli għattajat li. Okil, waqt il-ħil. Għallu mmawr, għaxdi. U jisib il-torċ, ġa kaxxa. Issa don. Il-torċ lo waqatlu. Il-torċ waqa ma laqt li briksijat. Għana ma stanix nġibu, għaxek id-daħħala dajk. Mux ħat idħol.
xaħat għallinna ejja. Ġi xaħat taħseb li dal-ispirtu għajtilkom biex tmurru tuġbru torċ. Umbad liħor. Mor u jisib it-torċ ġa kaxxa. Dik Ma interessant. nafx. Issa don min jisib it-torċ. U daqsek, u fuq dejk, ma smajna xeżiet. Jisu xaħat jgħidin ejja. Jien waħħalt f'moħħi, għad forsi jgħat timmaġina jew hekk, fimt. Jason, fej taħseb li għaw l-iktar postijiet strambi għakkux Malta jew Għawdex. U għaliex Għawdex għanna ħafna stejjer ta' farmhouses. Għaliex taħseb? ġbajna nisimaw stejjer ta' farmhouses, jien għaddejt minn xi ħaġa simili. Ejwa, jen nof post jiġifieri, mhux ħansemmi fajn. Ovvjament. Kien hemm persuna qalt lej issa dan il-post abbandonat, ta' sejt. Imma Metluq. Għallu li qalt li isma' qalt li hemmhekk, qalt li dejjem jisemgħu. U kienna morna mill-bieb xejt il-kejtometer mill-bieb sejjer hekk ma waqafx minuta mill-bieb. Mobile tfejtu. Ħalli ma jkun hemm dal m'hemm xejn hemmhekk, meqtieħ dawl u l-kejtometer ħabat mal-aħmar. U kienna jien u żewġ persuni oħra. Morna kien hemm taraċ, morna fih. Insomma, xelt il-ghost box li dwa. Għaw xi ħadd nagħmlu u hemm qisu leħin ta' mara titkellemna. Minn ġo ghost box. Minn ġo ghost box. U tajt qisu tajjat hekk u tajjat. U nisimgħu no. Nejdu ħalli ħatitkellem, ħalla titkellem. Minn ġal ghost box nisemgħu. No. Għadnilu darbaħra jek tiġej, għadnilu il-mambiri kien ġibu li narġaw nisemgħu minn ġafih. No. Imma la taħseb il-ġol farmhouses nisimgħu daqshekk stejjer. Għaliex? Għax jiena smajt biżibilju stejjer. Jiena tnejn min nies li laqas biss jafu xulxin. Le, jafu xulxin, sorry. Tnejn min nies differenti ma kinux flimkien. Ret ngħidlek mhux ma jafux xulxin. Wieħed imur kellu boxer kelba bdiet timbaħ tħares lejn ħġieġ ta' li tagħti għal ġol pool. Niżel isikketa dat ngħidlek xi tlieta ta' filgħodu. Niżel isikketa u beda jgħidilha qed ikellimha, beda jgħidilha ħalfet timbaħ. Ovvjament peress li kien idlam barra kienet għada xal barra biex jara kemm xi ħaġa x'ħaseb li daħlu l-nies u jara tifla ħdej il-powl. Werżaq ġifieri ma jafx kienx tifla ta' vera, ma darra tifla ħdej il-powl. Xi ħadd ieħor li jafu wkoll marru fl-istess farmhouse. U kienu qegħdin mal-lejl u l-mara jew it-tifla, l-minalija l-mara tiegħu għabdet werżaq għaxrat tifla fejn il-powl. Għandhom pull barra pull ġewwa di. M'għandix idea. Idin issemmu l-powl. Darba noflek hemm farmhouse, Għawdex oħra, sa nsemmi fejn. U donilu dan iż-żmien. Jiġifieri la kelli ghost box, la kelli kejtometers xajn. Laqas kien nofli jeżistu. Donilu dan iż-żmien. Kienna jenu tliet oħra, fuq kimurna hemm fuq xogħol. Din il-farmhouse kiet xi ħadd barrani jiġifieri. Issa tlajna l-ewwel solar. Issa hemm bieb. Hemm gallerija mhux kbira, il-gallerija. Issa xi tħallis fil-hemm pool. Idin nitħattu. Hemm il-bieb kemm magħluq. Nisemgħu qisu tek-take. Dan nħarsu hekk leħ. Naraw il-pum nieżel waħdu hekk u nfetaħ. Infetaħ. Ma kien hemm xejn. Ma kien hemm xejn. U raġa' nagħlaq waħdu. Fuq dik naf li farmhouse jiġi fil-rajna. Jien għandi esperjenza waħda qasira ħanajda fil-qosor. Kont qiegħed ġo farmhouse l-aħħar farmhouse li kont.
L-ewwel ġurnata dak iż-żmien kont għadni nixrob, kont xtrajt kek tal-Heineken mill-kbar, konna jina u l-kunjatu tiegħi din niġorbu. Ovvjament kek tal-Heineken serna daħna tnejli aħna. Tħanna norqdu u konna qegħdin nixorbu insomma, hemmhekk, għalissa għadna qegħdin nixorbu. U nisimgħu l-bib ta' barra. Aħna ma konniex qegħdin nagħmlu storbju. Nitlaq niġri fil-kurutur, kien hemm kurutur taqbad taksis għall-bib ta' barra. Ma t-telet darba li ħabbat il-bib, infajt wara l-bib. U niftaħ mill-ewwel ma jarġa' ma jkun hemm ħadd it-telet darba. Dik għandi storja fuq. L-għada kont qiegħed waħdi ġol farmhouse għax jinkien minn għalija illi kien għatem il-kunjatu rieqed. U nara d-dawl jiexal ta' fuq minn ġo xaft. Stennejt il-kunjatu nieżel għax qatt mela daħna bħali għattu u nieżel. U l-mara kienet ħallit li karta jekk mal-kabort, mal-pumi tal-kabort ħallit li karta. U kitbit li aħna qegħdin is-suq. Għajna aħna maħna min, kien hemm il-konjata, kien hemm it-tifla, kien hemm il-konjatu u jiena u l-qattus. Għattaħna, fimt, tnej minn nies ukoll aħna tajt, tlieta wkoll aħna tajt. Jiena tatma l-konjatu għadu għaw. U da konjatu ma niżilx. Fil-pront jien kelli l-qattus miegħi jiġri. U da jien dal-ħin kollu miegħi kien. U da qattus parixxa ma rajtuhx iktar. Blade? Niftakar illi id-dawl xal u ntafa darbtej. Ma niżel ħadd minn fuq. Nitla t-tieni l-ewwel indana kien hemm landing. Kien hemm indana mbagħad kien hemm landing. U f'din il-landing kien hemm mejda tal-ratan u jgħidulu tal-qasab. Imma dik kienet mhux il-wieġ biss, kienet il-wieġ, kienet ovali, il-wieġ jibqa' niżel s'isfel u l-għoli mill-art daqshekk biss. Kien daqshekk. Jiġifieri r-ratan jibqa' nieżel kważi sal-ġemp, ma jidrux is-saqaj biex niftehmu. Issa xi ħaġa mottija, issa kaxxa. Imdejt ngħid il-qattus. Fej is-soltu dan kollu waħħal miegħi isu CCTV għala ma rajtux. Najjat u f'da waħda nisimgħu jenaj. Ara. Nħaresek lej taħt il-mejda u nara kobba suf ħirġa minn dak ix-xaq. Ara. Nolli il-mejda u nsibu hemm taħt bdejt ngħid imma kif l-ostja daħal taħta. Ta' kien għadu kemm kien ħdejja. Kont qed nagħmel breakfast isfel. Ara. Da qattus b'xi mod daħal minn daqshekk. Illa. Da qattus daqshekk hekk kien ġifieri. Alla. Stramba, ja. Qatt ma stajt nifhimha. Ftakar ma kont għattilhom xej, imma kif inżilna kont għadna fuq il-vapur ta' għawdex. Ara. Il-mara kont għattila. U kunjatu ma kienx jgħet, Le, waħdi kont. Waħdek kont. Waħdi kont jien. Jiena u l-qattus waħdi. Nostra. Ġinti b'moħħok il-kunjatu jgħet fuq. Jiena ħsibtu għad daħna. Jiena bqajt riqet. Jien bqajt riqet għax daħna. Kun jgħatu ħsibtu għad bħali, imma kun jgħatu għam. Eżatt. Fimt? Stram, ve. Smajna ħafna stejjera ta' farmhouses. Da xej, għom dar il-qala u koll. Smajna nafuqa. Naf jek smajġ bija. Dar il-qala naf post emma kem maħjar. Kulħat jibżost jgħid kellna fuq dar post. Dar boħra. Abbandonat ċenu. Bat nejdilk. Li batenna dak biex niftehmu. Provat. Provat. Dik id-nejka. U ila mitluqa. Man bat. Le, għada mitluqa smajt. Aha, ma nimx l-istess wahda, tal-merru. Għax bdew jirranġaw fija u telquha. Ora. Jien ma nafx li mi m'għandix idea. Darbaħ kell l-esperjenza oħra. Munna Nopli. Għal-holiday. U don siħbe għallej. Għalla ħammurru ġo hotel, namlu 4 ayyam ġefija. Holiday jem. Insomma, ximbadet. Kien mux kif. U morna insomma, u xkullu nkwudru għaddon fan ġibni għawġaw, u nkwudru minn dawn il-gbur. Il-lift bil-kejbil jiderem, bil-pjanċi. U tħanna insomma minna check-in. Tħannina siħbej u daħlet oħra taljana maħna. U tbadna l-lift ila, twasalu l-ewel solar. Nisemaw, hello! Għed intkom smajtu jisim xitfall, jajtu, għat la ma xitfall ta' għajna terejn, li kon ma kienx nemmi fil-affari. Tajna it-tini solar fanna uda u insomma, tajna faw, għadin il-kamra kif jinnijem, il-marem, faċċu,
Insomma, l-istan killex, u jitraqat ma' u jitraqat li. U fil-ħodu. Għalli marqaċ mammaj. Għatla, għalli l-gwardrobba għalin killu tħabba ġefi su xaħti t-tija. Għalli minn ġal-mera. Rojt persuna ta' mara. Ida tippetna għalli u daħħal il-purfuċat tiġa xara. Għattu kiex tibmaġina jen, għalli għalli. Għatlu manna dawn t-littem labbaqa, mux ħanarqot. ħannura dawn xaffariet umma. Sirt il-nufsija. Minn ġal korotawr. Nisma qisu d-daħk ġaj. Għaddok. Għad l-ħara għalit li mawx għeta xaba. Għaddejjen għaw. Għoddin nisbeħib 3 ijiem. Niftaħ il-bib biex. Ma nura xan xinna naġa nismeħkim. Għaddejjen. L-aħħar ġurnota kienna sajrejn, ġejjen law. Sejna għadni li naħseb. Kuċ maġinazzjonijat naħseb spajnaw. Il-lift ma jitlax wahda u jinfataħ. Fl-4 ta' filgħodu. ċinet najtek? Ma kien hemm ħadd. Ostja. Biex jitla waħdu lift ma jrid xejn tal-aqqas. Imma kien hemm xi zassuluri oħra il-fuq. Fenna waqaf. U nfetaħ. X'inhet ngħid jien dak nimmaġinaw. Taħseb imma fimni. Stilla li dawna mhumiex affarijiet li jiena nikklassifikhom taħt paranormal. Assolutament. Le għax affarijiet li jiġru. Affarijiet li jiġru. Fim pereżempju fuq video rajt karozza tistartja waħda u tirriversja. Weħeda. U tifqali. Stramba għal-madana. Dik stramba. Dik stramba l-osti. Dik bla il-batri maqlub naħseb il-batterija għalaw bil-fors. Fl-4 ta' filgħodu. Horra. Tistartja u tirriversja l-ġolift. Horra. U taraħħa tagħmellek tu. Trejsa kemm qata' l-handbrake. Saħjar. U fuq bokka ta' lift. Dik vera stramba. Dik stramba. Imma l-iktar parti stramba. Il-qabel ma ġara ta' kollu, dal-post, biex ma nsemmi x'inhu x'fej f'kom u x'fatta, dal-post xal idwal. Waħdu. Xiftit tal-minuti ta' mhux xi kwarta, ġiex minuti wara, dal-karozza bdiet sejrek, nqata' l-handbrake, bum! U fuqat il-bokka tal-lift. Dik vera interessanti, me. Dik vera interessanti. U għadu għand il-video. U għan fuq il-YouTube u koll rajtom. Asna fit Tesla jew li ma ġibu fuq il-YouTube, titħol Tesla. Tesla, soq waħda dik. U għanda xi sensors. U taqbad. Ġejt ċettu kun naqra fuq għajja. Anki dik jiena ċettiku fuq dik tal-stickman naw dik li xismu għaw li tużaw. L-SLS kamra. L-SLS tajba ja. L-SLS mux xettiku, dik ma fija xej xettiċizmu fija. Dik hija xi ħaġa li tintuża ħafna. Ejwa ma. L-għanditijaj differenti ja. Dik l-SLS kull ma tagħmel taqbadlek il-figur androġena tal-bniedem. U pinġilek stickman. Ġieri da fil-verità jekk jiena nippuntaħħa lej dak. Jekk jiena naqbad pereżempju spalliera. U namilla jinnaf biċċa boċċa fuqa. U namilla stikka. Ħataraħħa li għatta parsi jem bniedem emmek. Jien ma t-telekx tal-lampa tijaj tad-dar. Le. Għalla ma t-telekx tal-lampa. Jekk t-tilin se. Għande solt lem fija daqsek fil-kurutur. Kull darba l-nippon tal-SLS kamera leha. Nara, pu. Ibban dal-saqajek, ħdeja. Għand il-video nisonorju l-ek għawet. Vera jdaħuni. Warajta mafx darba kull darba najta. Dok għandi trot jen, don kemmana, jidna ġapost. Ejda timmarka l-stick. Sieħbej kem warajja hot rod biex jarini hot rod fuq l-stick. Fuq l-trot ma ġembu ġetejt jidak. Naħseb dik kontu rejti li di. Jiġifieri l-SLS l-għandijan tajba.
Ġifieri ġiri tidher li ġo ritratt. Mela jien qed nimmerija. Ġija l-stickman. Essa, siħbi ġa minn wara jaħot rott fuq il-bexxeri. Uħu video kien. Fuq l-trott deret 8. Idak. Ma 8 waħedha m'hemmx. 8, minn hawn killu hekk. Għadu għandek dar ritratt. Ejwa. Ta' interessanti. Kontorejtu li da. Qiegħed Interessanti da. U għandi trott ieħor, kien ġa post ieħor, kien hemm sieħbej ħod trott u qabad persuna ċura. Bon u twilek. Ħollu. Ostja? Għax nar jimkien. Da interessanti wkoll, għax kollok l-evidenza. Nekem rajt. Orbs? Sarġenti tajjeb ħafna. ċeħet nof kellu u l-orbs. L-ewwel orb għaddet ballon. Imxiet. Det tifforma l-għajnajn u forma l-imnier, il-gaddun kadu mux last. Beqet miexja u forma l-wiċ. Ostja. Orb ġifieri. Orb. U fuq video di jeda, jew ritratti. Abdu t-CCTV. Aha. Zomna, da jieġa kurutur mudlam. Aha. Rajtu, warrajt. Aha. Warrajt, rajtu dal-video li t-tejt. Dak tfajta jan. Xiex? Tfajt l-orbs. Minn nġi tfajta marġajt. Rajtu dal-filmat, nafalli metti. Murġa postiħor, u kien? Kien jallej għawek jisu għet nara, fugura, tanzjan, ma hidbi u bil-biritta. Għatlu ma nġej, naraw naqra. Għatlu nġej. Deħlej, xanna il-dawl tas-salut, xanna tal-kurutaw, tfajna tal-kurutaw u xanna tal-kċina. Issa fuq barra mbuzza tal-gvern, tuti jek, tal-ġalbieb, il-buzza ta' triq. Sekem tfajna il-switch tal-kurutaw, biddal tal-buzza ta' barra, ija ta' sekk u jħares. Ħares hekk. Mu wara l-kuxxa tal-bieb. Dar raġel. Aha. U għattaraħ. Idin naraħ. Fuq xiex għattaraħ. Bajnina stess. Għattaraħ bajnejna. Figura, dell, tanzjan, bil-biritta. Jan l-għu l-għattaw daħal xaħat tal-daħal nasa daħallek xaħat jew xaħat. Għalli għadak li għatnejl. Umbaħt, darbaħra ġajna morna, ġajna minna l-istess, u nerġaw nħares, għalli jaqaw ġat rajtu bil-biritta għatlu iwa. Għatlu għazat, għatlu kif rajtu inti. U kinta umbaħt, wara zminna xtajt il-ghost box, murt emmek fajn dejjem ikun assa għalina, għatlu għajt li minn inti, għalli mux ħanajdlik minn jen. Ma. Strambi, Strambi. Do ġifir, biex bil-kamera sjaw għakka, ġifirej. Taħseb Mirko? Għalana l-għawnek. Kif trejt għandi? Mela. Proset. Thank you ħafna ġej. Thank you intom. Thank you intom. Nirringrazzjakom. Nirringrazzjakom.